Żewġ persuni minn Nepal sofrew feriti gravi f'inċident b'mutur li seħħa l-ħabta tas-6:30 ta' filgħodu fi triq is-Salini qrib Kennedy Grove. Għal xi raġuni is-sewwieq raġel ta' 23 sena residenti l-Msida tilef il-kontroll tal-mutur tat-tip Yamaha u ħabat fil-barriers li hemm mat-triq. Passiġġiera fuq il-mutur kien hemm mara ta' 26 sena residenti San Pawl il-Baħar. Fil-post waslu l-pulizija u tim mediku b'ambulanza biex iż-żewġ persuni minn Nepal setgħu jingħataw l-ewwel għajnuna. Kif ittieħdu l-isptar huma kienu ċertifikati li qed isofru feriti gravi. Nellie ta' 56 sena sofra ġrieħi gravi wara argument ma' raġel Olandiż ta' 33 sena residenti ħalluqa, argument li seħħ fuq il-vapur ta' Għawdex. Il-pulizija kienet infurmata bil-każ għal ħabta tas-6 ta' 3 filgħaxija fejn issejħu wkoll tim mediku minħabba li r-raġel Mellieħi kien qed isofri minn xi ġrieħi. Huwa ttieħed l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għal aktar kura filwaqt li l-Olandiż tressaq il-qorti ta' Għawdex mill-pulizija u dim il-maġistrat tal-Għassa Brigitte Sultana mixli li kkaġuna ġrieħi gravi fuq ir-raġel Mellieħi. Huwa wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih u ngħata l-libertà proviżorja taħt diversi kundizzjonijiet. Barrani ta' 24 sena ddaħħal b'urġenza l-Isptar Mater Dei wara li sofra ġrieħi minn oġġetti ibes f'argument fi triq il-kbira San Giuseppe il-Ħamrun. L-argument seħħ kmieni l-4 filgħodu qrib ħanut tal-Electronics. Bil-pulizija tal-RIU jaslu fil-post ftit tal-minuti wara. Qrib il-ħanut instabu traċċi ta' dmija, possibilment tal-vittma. L-investigazzjoni tal-pulizija għadhom għaddejjin hekk kif qed iżżomm persuna barranija oħra brabta mal-każ. Il-vittma ttieħed l-isptar b'ambulanza. Għal ħabta tas-sija neqsin kwart ta' 3 wara f'sinar, sewwieq ta' mutur sofra ġrieħi gravi wara li għal xi raġuni tilef il-kontroll tal-mutur u waqa' minn fuq fit-triq 3 bliet Bormla. Fil-post waslu l-pulizija tad-distrett biex jikkontrollaw it-traffiku filwaqt li tim mediku taħ l-ewwel għajnuna u ttieħed l-Isptar Mater Dei għal kura meħtieġa. L-investigazzjoni tal-pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.